Tista' tidħol fil-katakombi tal-Abbatija tad-Dejr fir-Rabat mill-kumdità ta' Darek, kif Heritage Malta qed toffri vjaġġi virtwali f'siti u mużewijiet fuq il-midja soċjali. Imħaffra fil-blat, il-katakombi tal-Abbatija tad-Dejr huma sit uniku tal-Kristjaneżmu Bikri li serva wkoll bħala monasteru tal-Eremitaġġ. Il-katakombi huma differenti minn oħrajn fir-Rabat stess, minħabba li tħaffru fil-blat fil-wiċċ u mhux taħt l-art. Il-kuratur anzjan ta' Heritage Malta għas-siti feniċi, Rumani u Medjevali David Cardona jispjega kif l-Abbatija tad-Dejr hija maqsuma f'erba' ipoġej imħaffra ma' ġenb xulxin. Ma' żmien dan serva ta' monasteru u baqa' jintuża sa minn tal-anqas is-seklu 16. Għalkemm mhux magħruf bl-eżatt meta l-post beda jintuża bħala ermitaġġ u maħsub li l-post intuża biex il-popolazzjoni terġa' tħaddan il-Kristjaneżmu wara sekli ta' okkupazzjoni mill-Musulmani. L-eqdem deskrizzjoni tas-sit saret minn Monsinjur Fabio Chigi fl-1657 u l-ewwel pjanta tal-post ħadmet fl-1657. Kien l-istoriku Giovanni Francesco Abela li ppubblika disin tal-katakombi u provda deskrizzjoni ċara tal-kappella u l-oqbra li kienu viżibbli. U dan il-kumpless huwa wieħed mill-mijiet ta' kumplessi simili, żgħar, kbar, ta' daqsijiet differenti li nsibu taħt dak li llum insejħulu ir-Rabat. Għalhekk huwa importanti li kumplessi bħal daw dejjem jiġu dokumentati, jiġu studjati sabiex bekk inkunu nistgħu nifhmu aħjar din il-parti importanti tal-istorja ta' Malta.